Kull mexxej tal-Partit Nazzjonalista dejjem proġetta lilu nnifsu bħala raġel tal-familja. Bin-nisa wiliet l-aħħar żewġ mexxejja tal-Partit Nazzjonalista, Lorenz Gonzi u Edifene Khadami, jilagħbu rwol importanti ħafna fil-ħajja politika tagħhom. Żgur l-kontestant tal-kariga ta' mexxej tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco qed jagħmel dan ukoll fejn fl-aħħar jiem qed juża diversi ritratti tal-familja tiegħu fosthom dawk ta' martu u ż-żewġ uliedu sabiex isaħħaħ l-immaġni tiegħu ta' raġel tradizzjonali tal-familja. Dan kollu jikkontrasta bil-bosta mat-tattika li qed juża r-rival ewlieni ta' De Marco f'din it-tellieqa, Simon Busuttil, li qed jiffoka biss fuq innifsu fil-materjal ta' propaganda li qed jaqsam ma' sħabu l-Kunsilliera Nazzjonalisti. Jidher li dawn il-botti fini li De Marco qed jgħaddi fil-konfront ta' Simon Busuttil qed iħallu l-effett tagħhom fost il-Kunsilliera Nazzjonalisti li tradizzjonalment dejjem kienu jipproġettaw lil mexxej tagħhom bħala raġel tal-familja. Din il-karta li qed jilgħab De Marco tista' taffettwa wkoll iż-żewġ kontestanti l-oħra f'din it-tellieqa, Francis Zammit Dimek u kif ukoll Raymond Buġejja, li tnejn li huma bħal Busuttil jidher li qed jiffukaw aktar fuqhom infushom matul din il-kampanja interna fih dan il-Partit Nazzjonalista.